L-intervista tal-lum ser tlaqana ma' Sur George Borg, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. U nixtieq nibda billi nistaqsik għalik x'inhi l-letteratura? Il-letteratura hija l-arti ta' kif tikteb xi ħaġa kompożizzjoni. Issa għandek diversi kompożizzjonijiet, għandek il-poeżija, għandek il-proża, il-proża tinqasam f'ħafna affarijiet ukoll, jista' jkun romanz, tista' tkun novella, dik li bl-Ingliż seħ short story, tista' tkun drama, drama tista' tkun fil-poeżija wkoll, ġifieri. U l-letteratura hija differenti minn kwalinkwe kitb oħra, se nitkellmu fuqha wkoll. Forsi tiġi xi mistoqsija oħra. Imma li rrid ngħidu meta qegħdin nitkellmu fuq letteratura stretta hija biċċa hija komponiment artistiku f'ċertu sens. Di bħal pittura, hemm min joqgħod ipinġi li kien impinġi ta' ħafna. Imma vera pittura dik tkun, vera pittura artistika, għax altru pittur li joqgħod jagħmellek xena. U altri Raffaello, mhux veru, li tibqa' bħala pittura artistika li għad ta' żminijiet kollha. Jiġifieri l-letteratura tiġi l-istess, ħaġa bħal din. Wieħed illi ħajjikteb għandu ċertu isu regoli, kultant anke f'moħħu, ta' kif ħajuża kelma minflok oħra, ta' kif sa il-lingwa jagħmilha iżjed pjaċevoli. Għax hemm xi ħaġa fiha illi hija dak l-element estetiku. Sewwa, fl-element estetiku inti qed tieħu gost, hemm ċertu gost fiha. U altru qed tgħid storja jew qed tikteb storja kwalinkwe. U altru qed jikteb novella minnu kittib propja, illi qed jikteb il-letteratura, tista' tkun xi ħaġa żgħira, tista' tkun xi ħaġa kbar, imma hemm kittieba kbar illi anki f'kull sentenza li jiktbu fiha ħafna sens. U tidher illi u tkun bil-kliem magħżul ċertu reqqa, il-mod ta' kif jibda, il-mod ta' kif jispiċċa, il-mod ta' kif imexxi ċertu affarijiet, dawn huma dak li huma letteratura vera, xaw ħafna pseudo letteratura wkoll. U allura x'tagħmel il-letteratura li forsi forom oħra ta' arti ma jagħmlux? Sewa, forom oħra ta' kitba, probabbilment. Forom oħra ta' kitba illi mhix letteratura, jien naf il-kitba ġurnalistika. Il-ktib tat-tisjir, sewa kif issajjar tar-riċetti tat-tisjir, mhix letteratura. Tgħidli imma dak hemm bżonnu xorta, mhux veru. Anki l-ktib ta' kif inti tista' pereżempju fejn naf jiena tirranġa l-ġnien tiegħek jew tirranġa d-dar. Jista' jkun miktub Malti tajjeb, pjaċevoli wkoll, imma m'għandux dak is-sens artistiku ta' kitba li qed taqra mħabba li kitba u mħabba li kitba letterarja. U allura mbagħad tidħol il-pseudo letteratura. Għax hawn min jikteb minna li qed jikteb letteratura, din li żjed li teżisti fil-poeżija, sewwa, u teżisti fil-poeżija għaliex hija diffiċli biex tikteb il-poeżija. Jien ma nsibix xi ħaġa għalkemm nikteb il-poeżija, ma nsibix xi ħaġa daqshekk faċli biex tikteb il-poeżija. L-ewwel trid ikollok il-ħsieb, trid tkun taf kif tisvolġih. Jien meta nikteb poeżija, volga poeżija ta' ftit versi, semmejta fl-aħħar ktieb tiegħi jiena fittixni fil-Maġieri. Illi xi kultant biex tikteb il-poeżija l għandek 5 minuti, 10 minuti jekk tkun żgħira, imma mbagħad biex toqgħod torqom waħda tibdel kelma, tibdel ħsieb, frażi xi kultant, il-mod ta' kif spiċċajta ngħid nista' nispiċċa aħjar. U kultant tiġi ċertu aspirazzjoni tista' tagħmilha mill-ewwel, veru wkoll għandi poeżiji li ħarġu mill-ewwel, kun miexi fit-triq qed miexi u ngħid il-versi jiena, imma rari biex ikunu hekk. Jiena poeżija hija veru isek tittara l-arqa tad-demm biex tiktibha, imma ħadd ieħor jaħseb illi jaqbad kompożizzjoni l-kitibha. Hemm forma ta' kif tikteb il-poeżija, jekk nitkellmu fuqha wkoll. Jiġifieri, għaliex il-poeżija differenti mbagħad mill-letteratura li hi proża, veru għandek poeżija li xi kultant tista' tinkiteb fi proża wkoll dik oħra. Imma bħalma kiteb pereżempju Rimbaud meta kiteb l-Illuminazzjonijiet jew nkella dan xejdu Staġun fl-Infern. Huma sbeħ ħafna huma poeżiji ma jistax jinkitbu fi proża normali daw.
għandek il-Viktor Fenek, meta ħareġ il-proza tiegħu. Imma kitibha fil-forma tal-proza, il-poezija. Imma vera poezija żabra. Il-Peter Ross, għandek il-ħin kollu dak ir-ritmu. Għaliex? Għax imbagħad il-letteratura f'dik li tidħol poezija għandek illi il-poezija mhux dejjem fija rima, jien nħobb nużar rima, jekk tib 700 poezija, għandi xi 7 minn rima, imma ir-ritmu hemm jibqa'. Ħafna drabi jiena nuża r-ritmu ir-ritmu tradizzjonali tal-metrika Maltija. Imma u xi kultant nitbiet kemm waħda, imma għax naf illi fil-widna ħajinħass tajjeb ukoll. Il-biċċa xogħli illi meta tiġi biex tikteb poeżija moderna, u mbagħad illi tittoħloq ir-ritmu inti, speċjalment meta anke tkun minn rima. U dik hija daqsxejn jitqalu, jekk biex ma ngħidlek ħafna jitqal minn hekk. Imma kittiba tajbin, speċjalment il-kittiba tas-sittinijiet, bħalma għamlu ngħidu aħna Mario Zoppardi, bħalma għamel Achille Mizzi, bħalma għamel Viktor Fenek, bħalma għamlu oħrajn, bħalhom Daniel Massa. Per eżempju l-poezija dell-Limara, ma sax tinkiteb fi proza. Imma għandha ritmu tagħha, u ħafna ritmu għandha ċertu versi huma l-versi tal-metrika tradizzjonali wkoll, mhux kollha. Imma il-mod u l-ħsejjes u l-allitterazzjonijiet u dak kollu. Imma jekk inti taqbad poeżija li minn għalik hija ħsibt biss u ħsib poetiku, mhix poeżija xejn, pseudo poeżija, poeżija ta' parsi. Għaliex? Għaliex dbati ħafna mir-ritmu. Għandna l-ġodda ta' wkoll illi kapaċi jikdbu poeżija b'ritmu naturali li ħass tajjeb. Jien pereżempju l-poeżija ta' Marija Gregganato Larinġa fiha ritmu tal-ġen. U mhux ir-ritmu tradizzjonali, ma m'għandix taqsam mal-metrika, u għandha ħafna poeżiji oħra wkoll. Għandek il-Simon Ingwanis pereżempju. Simon Ingwanis tuża ritmu naturali tajjeb ħafna. Għandek anke nies oħra ta' biex insemmi 3 kombinazzjoni nisa, Elizabeth Gregg għandha wkoll ċertu ritmu naturali tajjeb. Imma imbagħad ikollok għandek mela il-ħoss. Għandek il-ħsieb importanti ħafna u l-ħsieb li tkun kemm jista' jkun oriġinali. Oriġinali kultant tgħid li xawwa oriġinali taħt il-kappa tax-xemx, xejn ma oriġinali, però hemm tista' tagħti libsa oriġinali lil ċertu ħsibijiet fuq il-mħabba pereżempju, fuq il-mewt, jiena fuq il-ħajja, fuq relazzjoni ta' bejnietna. Imma meta tagħmel hekk inti tittamilhom b'mod oriġinali kemm jista' jkun. U xi kultant ikollok ħsibijiet ukoll profondi, ta' ma jiġux dejjem ta' meta trid. Jiena nixtieq li niktab poeżja kuljum, ma tiġirnexxilekx. Il-bejjeħ tal-gazzetti. Għal-bejjeħ tal-gazzetti fuq Kastilja min ma jixtrix, ma jeżistix. Iżda u għandu d-dar. U għal-kemm gazzetti ma tixtrix u ma taqrax għax ma tarax. Għalih kollox u biha id-dinja ma taqax. Tajtna distinzjoni bejn il-lingwa tal-poeżija u l-lingwa f'kitbiet oħra. Inti kif tagħżel bliema lingwa ser tikteb? Le, il-lingwa li nikteb bija bħala letteratura dejjem il-Malti jiena. Sewwa li kont nikteb bl-Ingliż meta kont naħdem il-bank jiena kienet il-lingwa naturali li nużaw il-banek u ħafna drabi kienet korrispondenza, qed tifhem, imma normalment jiena nikteb bil-Malti biss. U dejjem tikteb bil-lingwa tal-poeżija? Le, mhux dejjem bil-lingwa tal-poeżija, għandi anke proża wkoll. U kif tagħżel il-ġeneru? Issa biex tiġi biex tagħżel il-ġeneru, sewwa inti jew ikollok f'moħħok għax il-poeżija jiġi ħsieb inti, jekk tista' taqbdu ċertu dik li aħna ngħidula ispirazzjoni, sa l-ispirazzjoni ma tfissirx xi ħaġa taqa' mis-sema, kultant inti trid tagħmel pass. Waqt li tkun qiegħed taqra b'mod tajjeb ħafna, b'tali mod illi kultant qarajt sentenza u minn dik is-sentenza toħroġ ħsieb f'salt dak il-ħin u tgħid tara dan huwa mument ta' poeżija. Sewwa mingħajr ma naf kif se tispiċċa u naqbad u nikteb dik il-poeżija. Qed ngħidlek niktibha forsi ma ndumx, imma mbagħad indum ħafna biex nirrevedija. Kultant anke ġranet, kont naqum bil-lejl, ġieli nqum 6 darbiet bil-lejl, nbidda dik il-kelma. Jiena nbiddilha. Imma mbagħad meta ndiġi biex nikteb il-proża, għandi anke proża tfal.
jew kellha proż oħra, għandi biografiji, jiena ktibt ċertu biografiji ta' San George Prekax, jiena membru tal-mużew u dan. Dak tikteb narrazzjoni. Orajt noqgħod attent biex nikteb Malti tajjeb, li mhix dejjem joħroġlok ukoll għal toqgħod tikkoreġi jew kellha xi ħadd anki sentenza, l-istruttura tas-sentenza toqgħod attent għaliha fil-proża. Għalhekk dik jien anke biografija ma nsejħilix letteratura, imma dak għandi minnhom ukoll. Pereżempju, meta ktibt jiena l-istelmin tal-Firraħal dawk l-istejjer żgħar, ktibtom fin-1977, 1978 kienu pubblikati u baqgħu ħafna snin jistudjawhom bħala textbook fl-ewwel sena tas-sekundarja, anki mhux biss tal-gvern ma ta' privati. Da mużejjed biex ngħidlek żnien, għax probabbilment għamlu xi 20 sena. Dawk noddhom bħala letteratura. U letteratura, għaliex nodda bħala letteratura? Għaliex hemm ċertu elementi fiha illi ċertu oriġinalità, il-mod ta' kif miktubina l-volja stejjer, però mbagħad l-istejjer l-oħra li ktib ta' tfal. Xi 3 snin ilu kien hemm pubblikatura ħareġ li ktieb ta' stejjer ta' tfal, kien fih 4 stejjer u 4 poeżiji. Huwa miktub tajjeb, Malti tajjeb nittama, u noqgħod attent li nikteb Malti kemm jista' jkun perfett. Sewwa, u kelma tagħżilha minn oħra, ma ngħidx li huwa letteratura, l-volja għandna l-letteratura ta' tfal. Di bħal meta ngħidu illi jinkitbu pereżempju l-għanijiet tal-imoddi, għal-volja nsejħulha letteratura folk, imma mhux proprja letteratura. U xek, il-letteratura xi ħaġa iżgħet minn hekk, hemm xi ħaġa estetika fiha, xi ħaġa artistika ħafna. U dak l-element artistiku, jekk ma jkunx hemm, tista' tikteb kemm trid. U llum ħafna kitba, ħafna qari li ħafna kodba li joħorġu ta' tfal huma kodba sbieħ ħafna barra l-istampi fihom anki il-materjal tajjeb ħafna. Il-poeżija 3 funtani. Darba waħda f'qalbi kelli 3 funtani, aktar xejn u xorta għani. B'subgħin twal ix-xemx laħqithom il-funtani fl-ewwel żmien u fir-raxx li jtiru jaqbes ħolqot gost ta' raxxa l-wien. Taħt dak l-ilma ferħanin labu tfal, it-tfal ċkejknin. Darba qalbi kellha xturi l-innoċenza u l-kuluri. Kien hemm xi artisti barranin u Maltin partikolari li jinfluwenzawk fil-kitbiet tiegħek? Ħalli ngħidu il-Maltin l-ewwel. Meta kont il-liċeo jiena, jien minn dejjem kont nħobb il-poeżija, minn dejjem. Nistgħu ngħidu iżjed fuqha dik. Imma kienu jinteressawni il-poeżiji li kont naqra kemm fl-iskola primarja, mbagħad meta dħalt il-liċeo, iżjed u iżjed. U ltqajt hemmhekk iltqajt ma' ċertu kittieba wkoll bħalma kien Giuseppe Kuti kien jgħallimni, bħalma kien Paolo Aquilina kien jgħallimni. Dawn huma kien influwenzawk mingħajr ma trid. Sewwa. U l-iżjed li kien jinfluwenzani għax kulħadd naqra ħafna lil Dun Karm. Kien jinfluwenzani anke Carmelo Vassallo, kont inħobb immur għandu meta kont għandi l-liċeo stess, ta' ġifieri hawn ftit wara, ma' Oliver Frigieri, professur Frigieri, kien jgħidu mmorru għand Oliver għax dak ukoll kien jħobbu ħafna l-Carmelo Vassallo. Però l-iżjed li kien jinfluwenzani barri kolt naqra ta' poeti kollha biex ngħidu hekk kont immur il-librerija jiena tal-poeżiji normalment, kont tantom Buttigieg, Patti Mario Novella, kull min kien da xejdulu, kull min kien jikteb kont naqra l-poeżiji kollha naħseb sakemm kelli 18-il sena. Naħseb jiena l-ħaqt qarajt, Oliver jgħidli l-istess, Oliver Frigieri, sallu mejjed, profs. U konna qrajna il-poeżiji kollha ta' dak iż-żmien. Jiġifieri, però mbagħad pereżempju li żjed li kien qalbi kien Rużar Briffa. U jiena bdejt nikteb qisu fuq il-linja li kien jikteb Rużar Briffa. Fil-fatt x'imkien Oliver Frigieri semmi li George Borch huwa il-werried den ta' Rużar Briffa. Il-werried den ta' Rużar Briffa. U hemmhekk jiġifieri qisu bdejt nieħu dak ma' żmien mbagħad toħloq stil għalik. Sewwa, Alla ħares ma toħloq stil għalik għax inkella tibqa' immetatur. Imma fil-bidu tkun isek imitatur, timita lil dak il-poeta u lil ieħor.
sewwa. U dak kien influenzawna ħafna. Rigward barranin, dejjem kelli meta kont żgħir, konna l-liċeo kien influenzani li żjed pereżempju Keats u Shelley, konna nieħdu gost noqogħdu naqrawhom ħafna, qed tifhem, u poeti oħra wkoll bħal Tennyson, bħal Wordsworth u da kollu. Poeżiji Taljani kont naqra wkoll wara normalment għax aħna ma kenniex letteratura Taljana dak iż-żmien fil-liċeo għax imbagħad kienet tidħol l-università jew kellha fil-junior college. U ġieli qrajt anki tagħhom u laħaq forsi influenzani Ungaretti bil-poeżiji żgħar tiegħu sewwa. Imma u ma' żmien mbagħad komplejt naqra x'in poeżija naqra kollox sewwa ma naf Spanjol, imma jogħġbuna ħafna il-poeżiji Spanjoli u naqrhom in translationijiet bl-Ingliż. U la jkunu tajbin bħal ta' Jimenez, bħal ta' Machado, bħal ta' Alberti, bħal Pedro Salinas, dawk tal-ewwel nofs tas-seklu 20 hemm ħafna minnhom li huma tajbin ħafna. Però li żied li kien jinfluenzani mbagħad Federico Garcia Lorca. Lorca jiena għalija wieħed mill-poeti u l-ħin kollu juża metafori, kultant iżejjed iffullati imma sbieħ. U minn hemm inti tkun tista' taqbad kultant titla' tarġa oħra ħalli inti tipprova ssib ukoll l-oriġinalità tiegħek f'dak li hi poeżija. Mhux hekk hu. U kif bdejt tikteb? Bdejt nikteb probabbilment jiena għaliex jiena kelli l-ommi kienet tħobb ħafna tgħid il-poeżiji. Kienet l-iskola u kienet tgħid xi poeżija ta' Dunkarm normalment. Kienet tgħid iżjed minn waħda anke bl-Ingliż, kienet taf waħda twila ta' Tennyson, The Wreck of the Hesperus. Kienet tgħidha bl-amment. U tibda tisma'. Meta kont żgħar tisma' dawk it-tħanninijiet bl-amment ukoll. U drajt jiena illi meta kbirt ftit ngħid jien irid nikteb. Meta kont fil-fift tal-primarja kien hemm il-teacher darba u rejtu poeżija tiegħi li ktibti ma kienet poeżija xejn u qalli isma' li taf li hemm ir-regoli tal-poeżijiet li ma nafx jiena. Qalli ħanġiblek ktieb u kien ġeb li ktieb tal-Metrika Maltija ta' Carmelo Vassallo. Tallimtu bl-amment dak iż-żmien, nafhom dan xejn duru. U bdejni, imma indunajt ukoll li kont xi kultant nikteb anke bil-metrika, bil-prosedura Maltija, ir-regoli mingħajr ma kont naf. Għax tibda tħossom. Però għandi widna tajba jien pereżempju jien naf jekk xi ħadd qed naqra poeżija bl-endika sillabu bil-vers tal-11, jekk xi ħadd jagħmel żball żgħir jagħmillu b'sillaba inqas mill-ewwel induna bih, ħadd ma jindunax. Għaliex għandi widna għalihom, qed tifhem? U bekk bdejt nikteb jiena, għax mbagħad baqgħet interessani speċjalment il-poeżija nikteb proża wkoll bħalma qedlek ukoll. Kont għadek żgħir ħafna mela? Ija, meta kelli 14 sena, jew ftit qabel ta' 12 sena kont nikteb ukoll jiena, ma ngħid issu meta kont nikteb 14 sena mbagħad bdejt nippubblika. Kienna Children's Zone, kien hemm rivista tal-Mużew Xedasa konna nippubblikaw fiha kemm jiena kemm Oliver Friġġieri għax kważi konna tampal xulxin dak kemm inqas iżgħar minni. U mbagħad nurihom lit-teachers jiena kont tal-Malti, jgħidu li kompli jikteb, kultant kienu jkorriġuli xi ħaġa, imma anke meta mbagħad kont nikteb xi essej ta' ġifieri, dejjem kont immur tajjeb ta' ġifieri. U x'kien l-involviment tiegħek fil-moviment aw mill-letterarju? Fil-moviment aw mill-letterarju jiena kont imsieħeb fil-moviment u fejn stajt kont imur ukoll għall-laqgħat tagħhom u waħda mill-affarijiet li kont nagħmel hija wkoll kien joħorġu r-rivista Il-Polz dak iż-żmien, kien joħroġha Viktor Fenek Marjot Zoppardi u hemmhekk kelli wkoll il-poeżiji jiena. Imma niftakar il-laqgħat li kienu jagħmlu, speċjalment ċertu laqgħat attendejt għalihom. Iżjed kont silent supporter, ittifhem għax ma stax nattendi għall-laqgħat kollha jiena, imma kont jiġifieri dejjem hemm magħhom jiena, qed tifhem? Bekk iltqajt anke ma' ħafna kittieba ta' iż-żmien, hemmhekk iltqajt mal-kittieba l-kbar tas-sittinijiet jiena, niftakarhom kollha ġifieri biex ngħidlek, illu xogħod minnhom mejtin. U llum il-ġurnata għadek tikteb? Għadni nikteb iva. Ħanejdlek jiena 4 snin ilu sibt il-pubblikatur li ppubblika li ktieb ta' poeżiji wkoll fittixni fl-Ilmaġieri. U minn 4 snin law nista' ngħid illi għandi biex nifforma ktieb ieħor. Ma minix maġġel laqas daqshekk biex nikteb jiena.
Però għal il-poezija għax għandi iżjed ċans naħseb, għax għandi iżjed ċans jiena nkun fil-kwiet. Qed tifhem għalli ġie żmien meta ma stax nikteb il-poeżiji u kollox jiġi żmien tiegħu mhux hekk. Fil-fatt ħaniġi għalija din mistoqsija kien hemm xi żmien meta waqaft tikteb u għaliex? Jiena pereżempju meta kont qiegħed nikteb dawk l-istejjer minn tal-Firraħal li semmejtlek li minnhom ktibt 46 waħda. Dak kien żmien meta poeżiji ma ħonx nikteb għax intfajt fuqhom. Meta inkun qed nikteb fuq nikteb xi ktieb ieħor ta' proża, ma jħallek żmien biex toqgħod taħseb biex tikteb poeżija ukoll. Meta nkun impenjat ħafna ġieli fuq ix-xogħol konna tant impenjati toħroġ fis-sitta ta' filgħaxija, toħroġ imkisser, qed tifhem jien wieħed minn dawk li nkun kmieni kont nidħollhom kmieni wkoll, kont nidħol qabel il-ħin ta' nagħmilhom ix-xogħol ukoll ta' ġieli dħalt fis-seba'. Kienu jtuli ċwievet biex niftaħ jien. Ma ssibx il-ħin biex tikteb. U darb'oħra isni ħadd kelma minn xi ħadd illi isma' inti kemm ħaddhom tikteb fuq dan is-suġġett. U għamilt perjodu twil. Xi sena jew iżjed, ma kienx poeżija waħda. Imma mbagħad l-istess wieħed qal li mela m'għandekx tikteb. Qedlu għax ma rridx nirrepetu. Għaliex tirrepetu? Għalli ikteb. Tifhem, u tani jżebbuż biex nikteb, u rġajt ktibt jiġifieri. Dak kien fi żmien li ħriġt il-Fjur tal-Ilma jien. L-aħħar ftit tal-Fjur tal-Ilma, l-aħħar 17 il-poeżija. Hemm differenza għalkemm ma nużax ma nħobbx nikteb jiena d-data ta' ktibthom, id-dar ikolli. Imma ma ħobbx nikteb id-data fil-ktib tal-poeżiji. Hemm gap ta' xi sena jew iżjed. Hemmhekk ukoll. U fil-kitbiet tiegħek tiddistingwi perjodi differenti? Hemm perjodi differenti wkoll, ġifieri jiena fil-bidu għandek l-ewwel għandek dejjem l-influenzi li jidhru speċjalment ta' Rużar Briffa. Speċjalment fl-ewwel ktieb tħaff fl-imħuħ. Fit-tieni ktieb hemm ukoll ftit influenzi. Imma mbagħad pereżempju minn Solidundi fir-Ramla illi kien fil-matrikola biex jidħlu għall-università u dak kont bet ħafna minnu. Jiena hemmhekk dak għal-vol self-published, jiġifieri, hemmhekk jiġifieri bdejt biex ngħidlek il-maturità fil-poeżija. Minn Solidundi fir-Ramla, ħriġtu l-ewwel darba fl-1978. Jiġifieri meta kelli 32, forsi sakemm kelli 31 sena, ma tafx inti jiġifieri. U hemmhekk jiġifieri bejn 26 u 32 sena ma taħriġ it-tieni ktieb għat-tielet ktieb, hemm daqsxejn maturità iżjed. U l-maturità nittama li komplejt fiha. Dan-l-aħħar snin kien hemm xi ħadd qalli li għalkemm bqgħet nikteb il-lirika jiena, poeżiji li jitkellmu osra li jitkellmu fuq innifsi kif naħsibha jien, daqsxejn l-ħsibijiet bħal dawk. Imma hemm linja daqsxejn iżjed filosofika dwar il-ħajja. U naħseb hemm tibdil ukoll hekk jiġifieri. Imma l-istil jiġifieri baqa' stil l-istessu, jiġifieri jekk kont qatt nikteb b'ċertu stil, l-istil jibqa' għax l-istil huwa l-bniedem huwa l-kittieb. Tajjeb wis, semmejtilna li minħabba x-xogħol forsi ma kienx ikollok ċans tikteb, kellek xi xkiel ieħor forsi biex tippubblika? Din li waqt ix-xogħol ma jkollok ċans tikteb, ġieli mbagħad kien hemm ċans. Waqt ix-xogħol kont ngħidilhom għandna poeżija ħanqrajlkom fit-tea break. Okej, daqrali din. Jiġifieri kultant kont nikteb ukoll. Per darba ġie jarani fil-bank fejn kont qiegħed naħdem u il-prof Sakkulina, Ġuża Akkulina, u għad inkellmu jiena kien jafni wkoll bħala kittieb u bħala poeta. U għalli inti kif irnexxielek iżżewweġ il-poeżija mal-finanzi. Qedlu ma rnexxilix. Qedlu għaliex dik xi ħaġa illi ssir differenti. Mbagħad li sewwa qed tgħid għalli sewwa qed tgħid għaliex ma tantx iżżewġu bejniethom, insomma. Imma xi kultant tkun sedbek hemmhekk inti
ma tgħinekx wisq għax ikollok toqgħod taħseb u barra li taħseb inti fuq il-ħinijiet tax-xogħol tiegħek, anke rrid naqra fuq affarijiet tax-xogħol, kont rrid naqra fuq il-finanzi. Qed tifhem għax dik importanti ħalli tibqa' dejjem aġġornat bl-affarijiet kollha. Però imbagħad meta tlaqt pereżempju minn branch fejn kont u mort ħarqormi u kont kwiet, ma stajt nikteb iżjed ukoll, jiġifieri. U issipruħek ħieles, tikteb hekk anke meta speċjalment ikollok nies madwarek illi apprezzaw, ikollok daqsxejn iżjed impetu biex tikteb biex ngħidlek. U kellek xkil biex tippubblika? Biex tippubblika bħal kulħadd jiġifieri fil-bidu biex tippubblika l-poeżiji b'mod speċjali, tkun self-published għax inkella ma tasalx. Tifhem ma kienx hemm illum hawn iżjed pubblikaturi u speċjalment ħbieb tal-ħbieb li jafu n-nies, qed tifhem, għandna ma ħafna drabi ma konna nafu l-ħadd. L-ewwel poeżija anke bħalma kien Mariozzo Pardi, bħalma kienu oħrajn, kollha kienu self-published. Bl-għajnejn li tajtni, bil-para għajnejn li tajtni, stajt nara l-ħdura mperċa fejn kien hemm xari u blat. Stajt nilmaħ il-muntanji fejn kien hemm biss wetat. Stajt nifli l-ħolm f'eħidi bħallewlu jleqqu jilma. Stajt nilmaħ fart in-nixfa lejjuni qawsu l-ilma. Stajt nara d-demm qattar minn ġebla ħarxa samma. Stajt nilmaħ qalb il-borra, in-nar iwellet fjamma. Bil-para għajnejn li tajtni. Kellek problemi biċ-ċensura? Jiena qatt ma kelli problemi b'ċensura, l-ewwel nett jiena noqgħod attent x'nikteb u kif nikteb. U nikteb b'mod diċenti kemm jista' jkun. Anke meta nikteb fuq ċertu temi bħal pereżempju relazzjoni raġel u mara. Qed tifhem jew nkella ċertu relazzjonijiet intimi. U noqgħod attent ħafna ma x'nikteb u nikteb b'mod ħafna drabi metaforiku jiena wkoll, b'mod ta' poeżija. U qatt ma ssibli versi li jistgħu jiġu ċensurati, sa fejn nafin almenu. Imma naturalment kien hemm min kien jikteb li kien ħaqqu ċensura ta' żmien, illum forsi llum iċ-ċensura tal-qita kollox. Eżatt. Iktar kont tilħaq tagħmel l-awtoċensura inti minn qabel. Kont u l-awtoċensura jiena kapaċi nagħmilha. Jekk tiġi għal ħadd ieħor sewwa, diskont il-moralità li jkollu l-bniedem u jekk bniedem ikollu komma wiesaħ, iċ-ċensura tiegħu, l-awtoċensura tiegħu jgħaddi kollox, jien ma jgħiddix kollox, jiena kemm minn kelma għall-oħra. Jiena sibt pereżempju illi kultant anki meta niġi biex nirrevedi xogħol ta' antik ta' qabel, ngħid tara kieku kien illum kont nibdel dik il-kelma. Issa qed nagħmel ċensura li nnifsi mhux ċensura kif tiftijem iċ-ċensura ta' xi diskors li huwa spint jew nkella mhux tajjeb li joqgħod jinkiteb għalkemm illum jiktbu kollox, qed tifhem? Imma l-awtoċensura fiha t-tajjeb u fiha ħażin tagħha wkoll. Inti magħruf ħafna l-konċiżjoni fil-poeżija, fil-fatt fil-ġabra ta' Tħaħen fl-Imħuħ tal-1967 ktibt li temmen li l-qawwa u l-ħila tiegħek tinfirex biss fuq versi qsar. Kif jirnexxielek tesprimi ħsibijietek fi ftit versi? Taf li kont insejta dik l-espressjoni li semmejt li tinfirex fuq versi qsar, però dejjem kien hekk l-istil tiegħi, għax l-istil tiegħi mbagħad żviluppa f'metafori jew metafora waħda estiża. Estiża ġifieri mifruxa mal-poeżija kollha. Allura jekk nagħmel metafora waħda, din ma jistax tkun fit-tul. Barra minn hekk il-kitba tiegħi tissejjaħ lirika. Lirika huma versi qsar, ma jistax ikunu versi twal, ma naħsibx li għandi ġieli ktibt pereżempju xi leġġenda ta' 60 vers, ta' 60 strofa, ma noddomx mal-poeżiji dawk jiena, ġifieri kolli noħroġ il-ġabra kollha, il-collected works. Ma sa tidher dik laqqas. Għax jiena nixtieq jidhru il-poeżiji li huma vera letteratura u li vera jirrappreżentawni bħala poeta. Poeżija meħuda mill-ktieb l-ewwel ktieb tiegħi Tħaħen fl-Imħuħ jisimha Il-fanali fiċ-ċimiterju. Bil-lejl fiċ-ċimiterju itebteb kull fanal, jinfirxu d-dwal fuq art l-imwiet, ifakkru fil-ġrajiet l-għaddew
u ntfew fid-dlam fiskiet. Ma wkoll ifakru fil-ħajjiet li nġarru mal-wiet ta' tmiem l-umanità bidu ta' ħajja ġdida fl-eternità. Ħanaqra l-poeżija Insejt. Meta kont għadni magħluq fil-ġuf, insejt kemm kont inħuf. Insejt minn fejn għaddejt. Insejt fl-imtempju ġejt. Insejt xi ħlew tal-sien semma l-iskiet ma kellhom kien. Insejt kemm drabi sibt li l-qamar felli rkibt. Insejt fej darba tlajt biex ħodon kwiekeb qtajt. Insejt kemm labt fuq xtut bil-mewġ iqum biex jerġa' jmut. Insejt li kont daqsxejn ta' Abu Għaddas, nofroq il-font ta' dlam u n-nas. Insejt, iva kollox insejt. Baqa li biss dil-litanija, baqa li biss dil-poeżija. U ngħidha llum bla naf għaliex, nibqa' bħal tifel żgħir ma nifhimix. Fil-bidu semmejtilna li ktibt ukoll xi kitba tfal. X'ħiliet għandu jkollok biex tikteb għat-tfal? Normalment min jikteb għat-tfal irrid ikollu ċertu grazzja kif jikteb għat-tfal, irrid ikun jaf il-lingwa ta' tfal, irrid ikun jaf kif jaħsbu għat-tfal, jikteb fuq il-ħwejjeġ li huma qrib it-tfal, sewa jien naf ġenituri, nanniet, lob, qed tifhem sorpriżi, jien mor x'imkien kampanja u da kollu. Joħloq storja ħilwa. Jiena ipprovajt nikteb fuq ta' tfal u kollu għandi xi kitbiet ta' tfal, ma nistax ngħid li xi kittieb ta' tfal, qed tifhem? Imma u ktibt kif għedlek, semmejtlek ktieb li dan xidlu. Bukketti imżewqa. U dan il-ktieb jiena kont erba' stejjer, hemm erba' poeżiji wkoll. Naħseb li miktubin mod tajjeb ħafna, veru miktubin mod tajjeb u anki l-Malti li użajt naħseb il-Malti tajjeb, imma m'għandix naqsam ma' dawk li verament jiktbu ħafna tfal sewwa huma mdorrin jiktbu tfal bħal Mu Karmel Ġikaw Kita ġifieri u Trevor Zara u Charles Asa u ċertu dan xejdulu nies tal-lum ġifieri qed jiktbu b'ċertu waqt Klara Zoppardi u soħrajn. Inti traduċejt il-ktieb Animal Farm għal-Malti. X'wasslek biex tagħmel dan u xi sfidi iltqajt magħhom inti u titraduċi? Sewwa daka il-ktieb Animal Farm qatt ma kelli għall-iskola għalkemm huwa xi ktieb textbook tal-iskola f'ċertu skejjel u da kollu, però meta qrajtu naħseb li kien sellifuli Oliver Friġġieri għaliex kellu l-isem ta' ħuħ ta' Herbert illum Ġiżwita. U tant oġobni jitlu dan li xtieq naqlbu għal-Malti. Kien għadu kif beda il-Klab Kodba Maltin u kien involut ukoll Maris Soppardi wkoll nies oħra wkoll u qalli jekk tittraduċih ngħidlu l-Pawlu Mizzi biex jippubblikah. U fil-fatt għamilli l-qoxra kien Mariot Soppardi dak iż-żmien għax kien hemmhekk ukoll. U jiena dak iż-żmien bdejt nikbu fuq it-typewriter mill-ewwel, kieku aħjar ma ktibtu fuq it-typewriter mill-ewwel ukoll ta' ġifieri. Però kont noqgħod attent anke kif tikteb. Per eżempju, jien naf, it has come to my knowledge. Jien għamilt għadda minn għala widnejja. Kemm jisbaħ. Qed tifhem? Jien naf flok li ngħid il-kelma naturalment, ngħid m'għandniex ngħidu. Qed tifhem? Jiġifieri nipprova nuża wkoll l-idjomi. Barra minn hekk, traduttur irid jaqleb għal-lingwa tiegħu sewwa b'tali mod illi ma tinħass li hi traduzzjoni għaliex inkella tinħass kera u inti tiżżomm stil ta' kitba tajjeb. Dik hija daqsxejn diffiċli. Però insomma naħseb irnexxieli nagħmilha. Però għadda żmien wara. U meta għadda ħafna żmien bdejt ngħid kieku llum ċertu sentenzi kont nagħmilhom daqsxejn differenti milli kont nagħmilhom. Barra minn hekk il-lingwa tinbidel għax dak kien ħareġ fin-1972 1972. Minn l-1972 sal-lum għaddew kważi 50 sena. Qed tifhem? Il-lingwa tinbidel. Jien naf jekk użajt ċertu kliem, illum ngħid ħalli nuża kelma differenti.
Sewa, u dejjem xtaqt li jerġa' ikolli reviżjoni tiegħu dak. Fil-fatt kien ċempilli Joseph Mizzi tal-Klabb Kodba Maltinu. Għalli dak wasalna biex nerġgħu nagħmluh ta' qedlu ma dak irrid nirrevedih issa. Irrevedejtu, qatt nirrevedih. U ippubblikajni xi sentejlu jew sena f'nofsilu. Flok għamiltu ir-razzett tal-bejjem, għax il-kelma razzett qatt ma kienet toġobni, għax ir-razzett huwa farmhouse, mhux farm. Għamiltu farm tal-bejjem, għax illum tal-annimali, anzi għas użajt il-kelma bejjem, għalkemm il-kelma bejjem hemmhekk li użajta qabel kienet importanti wkoll għax daw l-annimali kien jisom bejjem, mod ta' kif imbagħad għamlu ċertu affarijiet. Imma użajt il-farm, bdew jgħidu li xuf użajta l-kelma farm, mhux kelma bl-Ingliż, kelma daħlet bil-Malti, qedtilhom ara. Dun karm, il-kelma farm qatt ma jaqlibha razzett. Il-Prof Sakkulina, il-kelma farm jaqlibha farm. Charles Briffa li ħareġ il-dizzjonarju tiegħu mill-Ingliż għal-Malti ma jaqlibix razzett. Razzett huwa farmhouse. U jien billi daqqa jistemma farmhouse. Daqqa jistemma farmhouse buildings. Daqqa jistemma farm. Ngħid xi differenza li tagħmel llum għamilt tal-farm tal-annimali. Sewwa, kien hemm min ma oġbitux din. Li oġbitni insomma, jiena ħadd ir-responsabilità u għamilta. Barra minn hekk, diġà hemm xi ktieb ta' tfal li jismu l-farm tal-annimali ukoll. Ma nafx min kitbu bħalissa. Ma ikun hemm ċertu affarijiet u tagħmel reviżjoni minn kultant mingħajr ma trid. Qed tifhem għax tgħid tisma' danka din is-sentenza nista' nagħmel aħjar. Qed tifhem? U hekk insomma. Taħseb li hemm element autobiografiku fil-kitbiet tiegħek? Element autobiografiku ikun hemm bil-fors, speċjalment jiena li nikteb dik iċ-ċertu lirika. Għax nikteb fuq innifsi u fuq dak li nħoss u fuq dak li nemmen fih jiena. Imma kultant ikun moħħbi jew kellha jkun taħt forma ta' metafora. Ħantik eżempju ieħor. Ktibt poeżija żgħira ħafna, żewġ strofi, versi tal-4 sillabi, ġerħa fonda ġewwa fija, ħars minn barra ma tafx bih, iżdin tinfet sa dil-ġerħa u l-ħars tiegħek tistennieh. X'qed ngħid jiena hawnhekk? Qed ngħid xi ħaġa reliġjuża illi jiena isni għandi xi ġerħa sewwa, xi pjaga ġewwa, sewwa, ħadd ma jaf biha, għax jiena ċertu affarijiet naturalment huma inti ħafna, sewwa imma hemm xi ħadd jaf biha. Illi l-ħars tiegħu nistennieh. Għandek ċertu affarijiet li tikteb dak il-mod, imma mbagħad tikteb mod ieħor ukoll jiġifieri. Però meta ngħid xi ħaġa jiena anke ngħid isma' mhux qed nifhem id-batija li hawn fid-dinja pereżempju, jien naf ngħidha b'ċertu mod li jkun poetiku. Dejjem nuża rima normalment jiena. U hemmhekk jidħol l-element autobiografiku daqsxejn motti, daqsxejn mistur. Sewwa. U kif taħseb li dak li jiġri madwarek jaffettwak fil-kitbiet tiegħek? Ħallejdlek dak li jiġri madwari jaffettwani mhux fis-sens dirett tal-kelma, ħalli nagħti eżempju wkoll. Pereżempju kienet weqgħet it-tieqa ta' Għawdex tad-Dwejra. Sewwa. Bdew jiġibu poeżiji fuq it-tieqa u x'telqet u jien ma niktibx hekk. Però għadda ftit ta' żmien u ktibt poeżija jisimha Twieqi. Illi tbexqiet li tieqa x'int werid, insomma. Jiġifieri t-tieqa tal-għajnejn, eċċetera, u tibda tara l-affarijiet madwarek. Mbagħad ma' żmien tbexqiet li tieqa tal-imħabba u tibda tħobb u tkun maħbub. Mbagħad semmejt bexqiet li tieqa oħra illi minnha jiġu f'xi żifef, sbieħ, żiffa sabiħa u kultant jiġu rwiefen. Sew jibdew sabtulek il-bibien tat-tieqa. U mbagħad fl-aħħar tbexxiet li tieqa ta' ċertu dawl li jidħol ġewwa fija. Mela hemmhekk jiena ktibt fuq tieqa, imma u ktibta għax ħadd l-idea fil-bidu illi mbagħad telqet tat-tieqa li spiċċat. Anke pereżempju bħalissa għaddejn bil-pandemija. Sewwa, jien ma ktibx fuq il-pandemija, imma ktibt b'mod pożittiv ma nistgħux nagħlqu li xulxin. Spiċċat tannieq bejn in-nies kemm jista' jkun, imma ktibt poeżija jisimha tanni ieħor. Tannaqni żiffa,
jannaqni l-kwiet, jannaqni l-umbat fl-axħar id-dawl wennis, li jatini nota kif imexxini. Tant ħarġet poezja naturali din, li meta ħarġu ktieb issa ta' poezja fuq il-pandemija, fett li l-lum isemmuh tanni ieħor, kif semmejt il-poezja jien. Tifhem ġifieri għandha sens, imma ma niktibx fuq ġrajiet, pereżempju jiena fuq id-dar, sewwa jew nkella jiena f'daħal xi ħadd jispara, qatel in-nies, jew ġrat dik il-gwerra u l-oħra, ma niktibx fuq hekk, imma nikteb mod differenti. Kif tħares lejn l-iżvilupp li seħħ fil-qasam tal-letteratura Maltija minn meta bdejt tikteb inti sal-lum? Kien hemm naħseb żvilupp reali ħafna u qawwi ukoll fi żmien is-sittinijiet. Jiena illi twelid fl-1946, għandi 74 illum, f'Novembru lejl aħħar ta' Novembru twelid. U il-pożja li kont naf biha bil-Malti inti kienet pożja tradizzjonali biss. Imma mbagħad fis-60s, fis-snin 60, bdew iqumu l-poeti moderni, bdew jaqraw poeti Amerikani, Ingliżi, poezija moderna, u jintħalt fihom ukoll, għalhekk kien sar mbagħad il-movement minn letterarju. Bqajt nikteb bil-vena tradizzjonali, ma bdejt nikteb beħsibijiet illi nqabdu b'ħasibijiet moderni, mhux sibijiet toqgħod tikteb għax il-fjura sabiħa u da kollu, nikteb ta' fuq fjura wkoll, imma niktebha b'mod differenti, Ektibt poezija xi jagħmel il-fjura fjura. Sewwa, mhux biss li l-wienu s-sura, ma wkoll il-ħlewa u l-finezza, u dejjem hemm xi ftit delikatezza. Niktibha b'dak il-mod. Jiġifieri tiktibha b'mod illi llum ma tkunx bħal poezija ta' qabel, illum pereżempju għadhomx jinkitbu sunetti, għalfejn toqgħod tikteb bl-Ingliż għadhom jinkitbu sunetti ħafna drabi mingħajr rima. U għax ikun fihom 14 il-vers biss, ma jgħidulhom sunetti wkoll. Ġifieri għandi kotba bl-Ingliż anke li ħarġu ftit ilu u jsibu ċertu affarijiet. Imma jinkitbu b'mod differenti llum. Jinkitbu b'mod differenti. Mis-snin 60 law saret revoluzzjoni sħiħa biex ngħidlek, speċjalment fil-poeżija, ma anke fil-proża. Il-proża jilna f'romanzi ftit kellna. U romanzi tajbin, romanzi moderni, bdew li sopponi jinnaf b'Samuraj ta' Franz Samut. Tifhem? Li kien romanz qawwi ħafna, kien baħ il-premju letterarju ta' dak iż-żmien ta' Rotmensky. Ġifieri, u trabbejt f'dik il-linja mbagħad jiena ukoll. Jien naħseb li da żmien, speċjalment f'dik li poeżija, mhux proża, hemm ċertu dekatenza. Għaliex hemm ċertu kittieba li qed jaħsbu li huma poeti u forsi poeti kbar ukoll. Sewwa, imma ma jħadmu ritmu naturali fil-poeżija. Orat ma jimpurtax jiena għax ineħħu il-dan xejdlu ir-regoli tal-poeżija, imma m'għandhomx ritmu sabiħ. U r-ritmu importanti, jekk għalmenu ma tażax rima, uża r-ritmu. U r-ritmu li tkun tal-widna jinħass tajjeb. Tifhem, hemm poeti semmejtlek, hemm poeti Maltin u jikdbu b'ritmu sabiħ u b'ritmu tajjeb, imma għadna donnu forsi ma lħaqniex dik il-kidba li kien jikteb Mario Zoppardi. Akkilemizzi għandu ritmu tassew mill-isbaħ. Imma mbagħad għandek poeżija moderna bħalma kien jikteb Oliver Frigier baqa' jikteb l-endekasillabu, imma moderna wkoll għax għandha ħsibijiet moderni. U jien ħsibijiet moderni jew nkella imlibsin b'libsa moderna, dika importanti wkoll għax jiena qed nikteb illum mhux qed nikteb 50 sen ilu. X'hekk? Naddu għall-aħħar mistoqsija, il-Malta li ngħixu fiha llum kif tara li nbidlet? Il-Malta nbidlet totalment. Minn żmien, meta kont għandi tifel kienet iżjed sempliċi il-ħajja, la kellna biex nilagħbu dak iż-żmien, jien niftakar nilagħab bit-tappijiet tal-luminata. Sewwa u kont ngħaddi s-sigħat meta kont żgħir, ma kenniex toġ li kellna llum. Jien naf kienet il-ħajja kienet iżjed mixja bil-mod, kajmana, millum, tagħmel ċertu affarijiet, kulħadd kien ferħan bli kollu dak iż-żmien. Konna jisu soċjetà differenti. Illum illi hija żmien tat-teknoloġija, l-internet pereżempju bidel kollox u għal kollox.
qed tifhem? Però mbagħad għandek il-ħażin tiegħu wkoll għaliex fejna fin llum fuq l-internet biss ma jmorrux ifittxu l-kodba, hemm ċertu affarijiet fil-kodba biss ssibhom. Qed tifhem? Hemm ċertu klassiċi ta' min jaqrom ukoll. Jiena kont naqra l-klassiċi bl-Ingliż normalment kont issibhom iżjed speċjalment ta' lingwi oħra li ma kontx naf jiena, bħal Spanjol, jien naf Ġermaniż u affarijiet hekk. Illum naħseb jien iridu jaqraw iżjed. Mhux illum anke hemm xi tellifhom naturalment għax anke l-internet tista' toqgħod fuq il-logħob. Inti qed tifhem? U dak jista' jtellef flok jgħin. Imma il-mod orajt li nippreferi llum mill-index minn ilhom, imma l-kwiet pereżempju għal mod ta' kif tista' taħseb, għal mod ta' kif konna naqraw u tant konna nħidu gost jisu f'ċertu affarijiet fil-lingwa u affarijiet oħra, dik llum ma ssibux. Ma insomma naħseb illi il-passi li għamilna dejjem huma passi tajbin, ġifieri, u hemm min jikteb tajjeb anki llum ukoll. Ġifieri, però jalla li nsibu dejjem kittieba tajbin, kemm ta' proża u kemm ta' poeżija, għaliex din hija parti wkoll mill-identità Maltija. Grazzi.